Għalli ħares fajnejk, ħassejtni nġibet lejk u għal-saħdejk. Nibsina f'qasir żmien, intijek bla domin, xmil kull imkien. B'ritmu wieħed aħna tnejn, b'ħeffajt jissu dawn il-ċejn, dorna dawra għal darba darbtejn. Għawles biex najdek minn qudiem, li posto f'qalbi u sat mill-mentalija tal-lejja. Lilek intendi l-esses klir, nisqalli miegħek insens mill-mentalija tal-lejja. Fil-ewwa tal-lingwaġġ jien għamilt kuraġġ u bdejt dal-vjaġġ. Lilek l-ewwel proġett, qalbek mill-ġdid skoprejt, bil-fer tant bkejt. B'ritmu wieħed aħna tnejn, b'ħeffajt jislu dar-riġlejn, torna dawra għal darba darbtejn. Għawles biex najdek mill-qudiem, li posto f'qalbi u sat mill-mentalija tal-lejja. Lilek intendi l-esses klir, nisqalli miegħek insens mill-mentalija tal-lejja. Pass wara pass ħad tkun hemm, sappoġġu minn qatt ma jintem, u tejjeb qalbi nskur għandek sehem. Bil-ħajja impremjajtni, ċansiju reġajtajtni, hija tajtni dejjem tibqa' dawlajni. Għawles biex najdek bil-qudiem, li posto f'qalbi u sat mill-mentalija tal-lejja. Nisqalli miegħek insens mill-mentalija tal-lejja. Tal-lejja, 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 tal-lejja. Flimkien ingawdu kull mument u ngħixu dan is-sentiment tal-lejja, tal-lejja. Grazie.